Pastorali tar-Randan 2021. Nibnu soċjetà ta' għoża u solidarjetà. Eżis. Is-sejħa li għamlinna Ġesu illum, indmu u emnu fl-Evanġelju, isejħa biex aħna nħadnu l-aħbar it-tajba u mmorru fil-qalba tal-fidi tagħna, kif ifissira Ġesu stess. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alla huwa mħabba u lilna bħala wliedu isejħilna biex ngħixu fl-imħabba. Intom il-koll aħwa jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu. U dan hu li nfissru meta flimkien lill-Alla nsejħulu missierna. Il-Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu Fratelli Tutti fuq il-fraternità u l-ħbiberija soċjali irid waslinna b'mod qawwi dan il-messaġġ. Ispirati minnu nixtiequ nwasslu dan il-messaġġ tiegħu u nagħmlu stedina lil kulħadd biex nibnu soċjetà ta' għoża u solidarjetà. Qabel xejn, għandna f'qalbna dawk il-persuni li jħossuhom emarġinati jew huma fil-periferija, li huma kultant vittmi ta' dik li l-Papa isejjaħ il-kultura tal-iskart. Il-pandemija tal-COVID-19 ħarġet aktar fid-der kemm hawn persuni li jħossuhom iżolati u weħidhom, jew b'sens ta' vojt kbir f'ħajjithom. Matul dan iż-żmien żdiedu l-problemi ta' saħħa mentali u ta' tbatija fir-relazzjonijiet. Quddiem ir-realtà ta' persuni li qed ibatu nistgħu jew nibqgħu għaddejjin u ma nagħtux każ jew nieqfu biex ngħinu. Aħna rridu nsellmu lil tant persuni li qegħdin juru għoża u solidarjetà b'mod konkret ma' dawn il-persuni vulnerabbli. Huma jfakruna kemm hu importanti li nisimgħu l-għajta ta' dawk li qegħdin ibatu, imma wkoll il-karba siekta ta' dawk li qed ibatu weħidhom. Il-Papa Franġisku kontinwament ifakkarna li għandna nisimgħu il-karba ta' dawk il-persuni li qed ifittxu kenn għax qed jaħarbu minn kriżijiet umanitarji serji. Nisimgħu l-istejjeri tal-ħajjiet imċarta tagħhom u nofru ambjent fejn iħossuhom milquwa, imħarsa, imwiesna u integrati. Il-Papa jagħmlilna sejħa biex naħdmu favur ix-xewqa dinjija ta' fraternità li tibda mill-għarfien li aħna l-koll aħwa. Il-Papa juri kif is-soċjetà globalizzata fil-waqt li ħafna drabi tqarribna lejn xulxin ma tagħmilniex aħwa. Huwa aħna li rridu nieħdu l-impenn li ngħixu tassew fl-imħabba u l-għoża ta' xulxin. Jekk aħna nkunu tassew miftuħin għall-imħabba ta' Alla u naqsmuha mal-oħrajn, inkunu qed ngħixu l-fraternità li tfisser li nixtiequ minn qalbna l-ġid lil xulxin. Dan is-sens ma nħarsux lejn l-oħrajn bħala avversari imma bħala aħwa. Flimkien nistgħu naħdmu għal soċjetà mingħajr ħitan u mingħajr fruntieri li jifirduna. U b'dan il-mod li jista' jingħeleb il-virus tal-individwaliżmu. Aħna nsibu l-milja tagħna mhux meta ningħalqu fina nfusna u nduru magħna nfusna, imma meta ningħataw għall-oħrajn. Meta nħarsu lejn xulxin bħala aħwa, inkunu nistgħu naħdmu flimkien għal soċjetà ta' dialogu li hu t-triq li biha timbena l-ħbiberija soċjali. Id-dialogu jirrispetta, isaħħaħ u jfittex il-verità. Jgħinna biex noqorbu lejn xulxin, inħarsu lejn xulxin, nisimgħu lil xulxin. Narfu ngħixu dak li l-Papa Franġisku jsejjaħ l-arti tas-smigħ. Id-dialogu jgħinna nesprimu ruħna b'rispett u nagħtu l-kontribut tagħna bla biża'.
Persuna li tiddialoga b'ġentilezza taf tirrispetta tassew lill-ieħor jew l-oħra. Id-dialogu jgħinna nifhmu kif l-oħrajn li huma differenti minna huma don u għana, għax id-differenzi jirrappreżentaw possibilità biex nikbru flimkien. Aħna niddialogaw irridu naffaċċaw ir-realtà tal-ġrieħi li kultant inġorru individwalment u bħala soċjetà. Hemm ġrieħi li nġorru fina u fir-relazzjonijiet personali. Hemm ġrieħi wkoll fil-ħajja pubblika u fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Insemmu bħal-eżempju tribaliżmu, r-razziżmu, il-mibeda, il-vjolenza domestika, it-tkissir tal-familji, l-użura, l-abbuż mill-alkohol u droga, ir-reba, l-użu ħażin tal-poter u koll it-tkerrieħ tal-wirt naturali tagħna. Jeħtieġ naħdmu biex infejqu l-ġrieħi u dan nagħmluh bi spiritu ta' maħfra. Il-maħfra ma tfissirx li ninsew jew li nħallu dak li għaddejna minnu mitfun fina, jew li nibqgħu ċassi quddiem dak li hu ħażin u inġust. Il-maħfra ma tfissirx impunità. Il-maħfra tfisser li ma nħallux l-esperjenza ħażina li għaddejna minna torbotna biktajjen u tikkondizzjonana, u l-maħfra tgħinna noħorġu miċ-ċirku vizzjuż tal-vendetta waqt li nkomplu naħdmu bisħieħ għal dak li hu ġust u sewwa. L-enċiklika Fratelli Tutti tistedinna għall-imħabba li tkisser l-ktajjen, mhux toħloq ktajjen ġodda, u li tibni l-pontijiet u mhux ħitan. Bekk inkunu nistgħu nelbu il-preġudizzji, l-ħitan li mbnew tul is-snin u nkunu parti attiva fil-fejqan ta' soċjetà miġruħa. Bi spirtu ta' għoża u solidarjetà hemm bżonn li naħdmu aktar bisħieħ għal kultura li tirrispetta l-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Kull ħajja umana hija prezzjuża, maħluqa xbija ta' Alla. Hija din il-protezzjoni tal-ħajja umana mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha li l-pedament ta' kultura ta' rispett lejn id-drittijiet ta' kull bniedem. Dawk vulnerabbli u dgħajfa jeħtieġu aktar attenzjoni u kura. Ħadd mhu żejjed, ħadd qatt m'għandu jiġi eliminat. Fil-ħidma tagħna għal soċjetà ta' għoża u solidarjetà għandna eżempju mill-isbaħ f'San Giuseppe li l-Papa Franġisku ried li jkun ta' ispirazzjoni għalina b'mod speċjali f'din is-sena iddedikata lilu. San Giuseppe u l-bniedem li għadda minn mumenti ta' kriżi u ta' tbatija, fosthom it-tfittxija ta' Ken barra minn artu mal-familja tiegħu refuġjata. Imma lil San Giuseppe insibuh dejjem fiduċja kbira f'Alla, mimli mħabba u ħlewwa lejn l-oħrajn u sensittività lejn il-ħtiġijiet tagħhom. U l-bniedem li jisma' u li fl-istess waqt jieħu azzjoni b'kuraġġ biex jipproteġi l-ħajja ta' Marija u ta' Ġesu ukoll qabel it-twelid. San Giuseppe jurina kif tkun il-qalb ta' missier. Matul dan ir-Randan nitolbu l-protezzjoni tiegħu u l-interċessjoni tiegħu biex matul din is-sena jgħin lilna l-koll biex inkunu strumenti ta' għoża u solidarjetà fis-soċjetà Maltija. Natukom il-barka pastorali tagħna.